l-ikbar spettaklu li se jsir dan is-sajf, Pageant of the Seas. Dan ser isir fil-Port il-Kbir fis-16 ta' Awwissu. Dan l-avveniment kbir fil-port naturali ta' bejn il-Belt u l-Kottonera fost oħrajn se jixxandar fuq it-televiżjoni u se jkun qed jiġi organizzat skont id-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-kap tal-produzzjoni fih dan l-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta Joanna Tardmallija tkellmet dwar xi konsisti dan l-ispettaklu bid-direzzjoni artistika ta' Chris Baldwin. Fosthom hemm tlielaq minn dajes riċiklati, sem ta' dajes ta' regatta u spettaklu finali bl-isem ta' Il-Mappa. Din il-prestazzjoni ħadd inkludi koreografija fuq il-baħar, għandek isek żifna fuq il-baħar minn 60 dajsa, 40 minnhom dajes tal-qluħ, 20 dajsa tal-pass li flimkien mbagħad se joħolqu screen miexi għal projezzjoni, għal proġettazzjoni ta' xogħol viżwali li qed jinħoloq mill-artista Charlie Kawki. Preżenti għall konferenza tal-aħbarijiet kien hemm iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta Jason Mikallef li tkellem dwar kif il-kapitali għalkemm soffriet minħabba l-imxija tal-COVID-19 issa se tkun minn tal-ewwel li terġa' timxi lejn in-normalità. Dan huwa l-ikbar spettaklu kulturali se jkollna f'pajjiżna għal din is-sena jgħinu mhux ftit biex din l-attività biex dan il-qawmin ekonomiku u soċjali iseħħ mill-ġdid fil-Belt Valletta. Il-Ministru għall-Kultura u Wirt Storiku Jose Herrera stqar li l-kultura hija mezz ewlieni sabiex ikomplu l-attivitajiet kif ukoll isservi bħala pjattaforma għar-riġenerazzjoni. Dan huwa investiment qawwi, għandu partiċipazzjoni wiesa, qed jinvolvi n-nies tal-lokal sa jxandar fuq televiżjoni u sa jġib good feel factor. Ħanibdew nuru bil-mod il-mod illi mixin lejn normal. Intant fl-aħħar ta' Pageant of the Seas ser ikun hemm spettaklu tal-lob tan-nar li mistenni jerġa' jdawwal il-Port il-Kbir. Bħalissa hemm miftuħa sejħa l-parteċipanti li tagħlaq fid-29 ta' Ġunju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.